Il-bieraħ għamilna 627 tests fi 3 hubs li għandna u anke f'Mater Dei u fiċ-ċentri tas-saħħa. Minn dawn kellna 19 il-każ li huwa pożittiv u għalhekk issa għandna 188 confirmed cases. Jitilgħu għal 188 il-każi konfermati pożittivi sissa ta' coronavirus pajjiżna wara li l-erba' filgħodu s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci ħabbret 19 il-każ ġdid, 14 minnhom każi ta' trasmissjoni lokali. Charmaine Gauci qalet li fl-ITU għad hemm rikoverati 2 pazjenti, wieħed minnhom f'qagħda kritika filwaqt li dawk li fiequ mill-coronavirus għadhom 2. Hi qalet li n-numri tal-aħħar 24 siegħa jikkonfermaw ix-xejra li kienet mistennija. Din hija xi ħaġa li qegħdin nistennewha li bil-mod il-mod jibda jkollna iktar każijiet, infatti nnotajtu li dal-aħħar jumejn bejn il-bieraħ u tal-lum issa kellna 32 cases, ġifieri kellna 13 il-bieraħ u 19 il-każ illum. Fost it-trasmissjonijiet lokali kien hemm nisa ta' 20, 24, 27, 45, 56 u 62 sena, kif ukoll irġiel ta' 22, 23, 33, 42, 47 u 64 sena. Il-biċċa l-kbira ta' dawn il-persuni ma kinux ċerti meta bdewlhom is-sintomi li ma' sintomi kienu pjuttost ħfief. 2 każi oħra inkludu dawk ta' mara ta' 65 sena li kienet pazjenta Mater Dei u raġel li huwa parti minn klaster ieħor. Mara Maltija oħra ta' 65 sena li kienet qiegħda Mater Dei u din riżultat pożittiva u allura din ġiet transfer tal-Infectious Diseases Unit u għaddejjem bil-contact tracing aħna tal-istaff u anke xi pazjenti oħrajn. U kellna raġel ta' 47 sena li wkoll rajna li beda bis-sintomi fid-29 ta' Marzu u dan kien każ li kien relatat fil-familja ma' klaster ieħor li kellna qabel. Il-każijiet kollha ta' trasmissjonijiet riżultat ta' safar jew kuntatt ma' persuni li kienu msifra huma kollha ta' rġiel li l-etajiet tagħhom ivarjaw bejn 19 u 62 sena. Mistoqsija jekk tistax tagħti pariri dwar tindif fid-djar u anke fi blokkok ta' appartamenti fejn jista' jkun hemm persuni bil-virus, Charmaine Gauci qalet li t-tindif irid isir bħalma jsir f'ċirkostanzi normali, iżda għandhom jiġu evitati prodotti f'forma ta' spray. Bażikament huwa tindif li huwa tindif li inti tagħmel simili ħafna ta' meta jitnaddaf is-soltu d-dar. L-importanti li jekk ikun hemm il-persuna li kien għadu kemm kien qiegħed hemmhekk immedjat, importanti li dawk in-nies ikunu qegħdin innatfu ma jagħmlux ġenerazzjoni ta' aerosols, pereżempju timsaħ bil-biċċiet inti li inti ma toħloqx iktar it-tajjar pereżempju iktar minn dawn il-mikrobi. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika reġgħet appellat biex min iħoss xi sintomi marbuta mal-virus iċempel wieħed sabiex ikun ittestjat u li m'għandux ikun hemm biża' jew it-tardjar biex isir it-test. Intant fl-aħħar sigħat sar magħruf li l-istabbiliment tal-Lidl f'Ħall Safi ingħalaq b'mod temporanju biex jiġi diżinfettat wara li ħaddiem irriżulta pożittiv għal COVID-19. Il-ħaddiem li għandu 23 sena kien mara x-xogħol wara li fis-27 ta' Marzu kien żviluppa sintomi ħfief. F'dan il-każ qed isir contact tracing tal-ħaddiema l-oħra kif ukoll tal-qraba tar-raġel. Mistoqsija jekk min imur jixtri minn dan is-supermarket jinsabx f'xi riskju serju, Gauci qalet li l-ħin ta' kuntatt ta' dan ir-raġel mal-klijenti kien limitat ħafna. Madankollu jekk xi ħadd li kien fl-istabbiliment bejn is-26 u 30 ta' Marzu jiżviluppa xi sintomi bħal nuqqas ta' xamm u toma, sola, deni jew tuħ ta' nifs, dan għandu jċempel fuq il-linja 111. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika qalet li supermarket qed jiġi mnaddaf skont direzzjoni li taw huma u skont direttivi tas-CDC u tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa u jkun jista' jerġa' jiftaħ meta jkun żgurat li ma hemm periklu għall-klijenti u l-ħaddiema.